Il-kap nazzjonalista Alex Borch u l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Joe Giglio issa spiċċaw jikkontradixxu lil xulxin dwar meta bdew id-diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar in-nominati għal kariga ta' Prim Imħallef. Ftit tal-jiem ilu biss Alex Borch fil-Parlament qal li huwa ġie konsultat biss fl-aħħar jiem u li dan sar biss wara stqarrija pubblika li għamelu. Kien biss wara li ftit tal-ġimgħat ilu jiena propju kont għamilt stqarrija pubblika fejn qed b'mod mill-aktar ċar illi sa dak il-mument jiena ma kontx għadni ġejt ikkonsultat. Madankollu waqt dibattitu li xandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali l-ġimgħa filgħaxija, id-deputat nazzjonalista Joe Giglio ikkorreġa lil Ministru Jonathan Attartu qal li saħansitra dawn ilhom li bdew xhur. U dik id-diskussjoni żvolġiet jiena u l-kellimi tal-Oppożizzjoni. Dejna niltaqgħu sa minn kmieni dan ix-xahar wara fl-ewwel okkażjoni. Dejna niltaqgħu qabel veru biex imma isu formalizzajna biex ngħidu. Mela kien hemm diskussjoni għax kienu jien kont nisma' il-kwissjoni kienet li ġejna f'sitwazzjoni li at one point trid tifformalizza l-proċess. Quddiem dawn id-dikjarazzjonijiet opposti ġurnalista dan l-istazzjon mar biex jieħu r-reazzjoni tal-kap nazzjonalista. Hawnhekk Giglio u Borch spiċċaw jaqbżu jitkellmu fuq xulxin f'tentattiv li jaħbu l-kontradizzjonijiet fi kliemhom. Dr. Borch l-Onorevole Giglio li jinsab ma' ġembek kien qal li d-diskussjonijiet dwar il-kariga ta' Prim Imħallef kienet bdiet ftit ta' xhur ilu. Inti qed li din bdiet ftit tal-jiem min minnkom qed jgħid il-verità inti jew l-Onorevole Joe Giglio? Nirrispondi kien jekk kont qed nirreferi għal bidu ta' taħdidiet li jiena kont għamilt flimkien ma' Jonathan. Però inti kont qed ukoll li dawn it-taħdidiet kienu bdew ftit tal-jiem ilu. Minn ħadiem x'ovvja, però Joe Giglio tajtu l-inkargu ilu illi jibda ovvjament jaħdem biex isib. Ma tkellimtux flimkien bdejtu taħdidiet mod separat. Madankollu Borch kellu fl-aħħar iċedi u jammetti li fil-fatt id-diskussjonijiet għal kontrarju ta' dak li qalu bdew ħafna aktar qabel. Però aħna il-proċess tagħna beda ħafna aktar qabel jiena l-Joe Giglio nafdaħ bħala Ministru ta' Shadow Ministru ta' Ġustizzja u għalhekk tajtu l-inkarigu illi ovvjament jibda il-proċess biex naslu fl-aħjar ismijiet illi nemmnu li jistgħu jkunu fl